Botta u risposta bejn il-Ministru tal-Edukazzjoni Owen Bonnici u l-eks Sindku Laburista tal-Fgura Anthony Degiovanni wara li dan tal-aħħar inqabad ibagħbas il-paġna ta' Pieter Omtzigt fuq Wikipedia. Omtzigt u r-rapporter tal-Kunsill tal-Ewropa dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizja u s-saltna ta' dritt f'Malta. U kien kritiku għal mod kif il-Gvern Malti tratta dawn is-sitwazzjonijiet delikati f'pajjiżna fosthom l-iskema tal-beħ tal-passaporti. Kien dan il-fatt li wassal lil dan is-soldat tal-azzar tal-Partit Laburista biex babas kliem fil-paġna tal-membru parlamentari Olandiż b'tali mod li saħansitra ntużaw kontrih anke minn politiċi laburisti biex jippruvaw jiskreditawh. Degiovanni inqabad wara li eżerċizzju tekniku wassal biex kien identifikat IP address tal-Gvern preċiżament mill-Ministeru tal-Edukazzjoni. U fil-waqt li l-Ministru tal-Edukazzjoni ikkonferma tkeċċija ta' Anthony Degiovanni, tant li anke qal li l-eks impjegat ikkonferma l-verżjoni tal-fatti. Wara li saret indaġini teknika, jiena ħadd id-deċiżjoni li termina l-kuntratti kollha ġi mitlub jagħti il-verżjoni tiegħu tal-fatti u l-konsulent stess fem il-gravità tas-sitwazzjoni. L-eks Sindku Laburista qal lil ġurnal lokali li fil-verità u ma tkeċċiex iżda riżenja minn rajħ u mingħajr l-ebda rabta ma tbabis lill-paġna ta' Pieter Omtzigt fuq Wikipedia. Iżda Owen Bonnici ipprova jżomm relazzjoni tajba ma' Degiovanni tant li qalilna li m'għandniex neħlu fuq il-frażi ta' tkeċċija jew riżenja. Ejja ma noqogħdux nduru mas-sintassi u l-użu tal-kelma. U minkejja l-kritika għal dak li qal pubblikament, l-eks Sindku Laburista baqa' jinsisti li jemmen f'dak li kiteb kontra l-MP Olandiż.